Fl-aħħar elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ġiet osservata bidla fil-kultura fost iż-żgħażagħ li m'għadhomx marbutin mal-kulur politiku tal-familja tagħhom, iżda għamlu l-għażla tagħhom ma' bażi ta' x'qed joffru il-kandidati. Sostnew dan iż-żewġ Ewroparlamentari ġodda tal-Partit Laburista Alex Agius Saliba u Josien Cutajar meta ħadu sehem f'diskussjoni f'Dar l-Ewropa fil-Belt. Agius Saliba spjega li għalkemm qatt hemm min jivvota bl-għamat politiku, ammont dejjem jikber ta' żgħażagħ qegħdin josservaw u janalizzaw dak li beda jintqal fil-kampanja biex imbagħad għamlu l-għażla tagħhom. Dr. Cutajar qalet li ltaqet ma' persuni li qalula li fl-elezzjoni votaw għal kandidati minn partiti differenti. Saħqet li l-inklużjoni għall-ewwel darba ta' żgħażagħ ta' 16 u 17 sena għenet biex tiżdied il-parteċipazzjoni ta' żgħażagħ mhux biss fil-proċess demokratiku. Dan għax iż-żgħażagħ qegħdin jażlu li jinvolvu ruħhom fid-dibattitu kif ukoll l-inskambju ta' ideat. Mistoqsija dwar l-għażla ta' kumitati żewġ Ewroparlamentari Laburisti saħħu li din l-għażla saret fl-aħjar interessi ta' pajjiżna. Dr. Agius Saliba qal li se jkun membru tal-Kumitat tas-Suq Intern u l-ħarsien tal-Konsumatur fejn se jaħdem biex jiġu mħarsa drittijiet tan-negozji u konsumaturi Maltin u l-Kumitat tal-Petizzjonijiet li jgħaqqad iċ-ċittadini Ewropej direttament mal-ħidma tal-Parlament Ewropew. Dr. Cutajar saħqet li l-ħidma tagħha fil-Kumitati għall-Industrija, r-Riċerka u l-Enerġija u Trasport u t-Turiżmu tixtieq se tiffoka fuq l-aspetti soċjali u ambjentali għal ġid tal-Maltin u l-Awċin. Qalet li fil-Kumitat tal-Industrija se taħdem biex ikomplu jiġu żviluppati setturi innovattivi bħal blockchain u li fil-Kumitat tal-Iżvilupp Reġjonali se taħdem għal titjib tal-politika reġjonali sabiex tkun ta' benefiċċju għal gżejjer fil-periferija tal-Ewropa bħal Malta u Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.